Prim Ministru, l-serata tajba lilek. Insellim lek Karl, lejl it-tajjeb lilek u l-telespettaturi u kull minn hemm fl-istudio. Prim Ministru, ġurnata twila smajna l-konferenza tal-aħbarijiet tiegħek fejn inti ċħat kategorikament kull konnessjoni la inti l-ebda membru tal-familja tiegħek la qatt kellha jew għandkom kumpaniji jew kontijiet bankari mhux iddikjarati barra l-pajjiż u għaldaqstant inti sostnejt il-kundanna assoluta tiegħek lejn il-blogger Daphne Caruana Galizia kif ukoll l-kap tal-Oppożizzjoni li rikefu l-istess karru, però madana kollu inti ovvjament pala l-kap tal-gvernu, pala kap ta' familja, inti sostnejt id-diżappunt ċar tiegħek illi dawn l-attakki din ikomplu minkejja li inti ċat kemm il-darba. Però sfortunatament il-politika f'pajjiżna waslet sa dan il-livell. Il-kelma fidejk, Prim Ministru. L-ewwel net Karl jien nixtieq nirringrazzja lil mijiet ta' persuni illi f'dawn is-sigħat urew solidarjetà ġenwina miegħi ma' Michelle u mal-familja tagħna. U nixtieq ngħid u veru ninsab kommoss illi din is-solidarjetà qed tintwera across the political divide. Jiġifieri jien jekk illum kelli naqra rimors żgħir li qatt dħalt fil-politika x'qed jien ma dħaltx għal-politika ta' dat tip ta' ħmieġ, marli mal-ewwel il-lejla x'in rajt nies rispettivament mill-fema politika tagħhom jiċemplulek, jikellmuk, jibatulek emails, jibatulek messaġġi u jgħidulek this is not on. U għalhekk nixtieq nirringrazzjahom il dawk in-nies, il dawn in-nies kollha u inwiet il kulħadd illi il-ħidma tiegħi wara l-lejla ħadd kompli tissoda għal għasni li ġejjin. It-tieni nett jien il-lejla wara illi mal-ewwel għamilt konferenza tal-aħbarijiet fejn ċħadd din il-gidba tal-attentat ta' frame-up. M'hemmx kelma oħra għalih. L-ikbar gidba fl-istorja politika tal-pajjiż, jien ħadd pariri kollha li kelli nieħu biex nara s-sitwazzjoni u wara li għamilt hekk il-lejla ta' istruzzjonijiet lill-avukati tiegħi biex minn barra li għada fil-ħodu nagħmlu libel urġenza u jien għandi nifhem illi hemm il-lok ta' kull urġenza biex dan il-libel jinstema' malar kemm jista' jkun libel f'ismi u f'isem Marti. Jien il-lejla ta' istruzzjonijiet lill-avukati tiegħi illi imorru id-depo tal-Pulizija u jagħmlu talba lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jinforma lill-Maġistrat tal-Assa biex il-lejla stess jara li l-allegazzjonijiet li saru fl-artiklu li ġie ppubblikat mis-Sinjura Caruana Galizia illum stess jiġu investigati, il-Maġistrat tal-Assa iżomm inkjesta jara li ġu preservati l-provi kollha u jagħti d-direzzjoni lill-Avukat Ġenerali u lill-Kummissarju biex jieħdu l-passi kollha meħtieġa kif ikun il-każ. U dan il-punt qed nieħdu dal-pass biex nuri li assolutament jien u l-familja tiegħi, jiddispjaċini biss l-familja tiegħi illi ġiet taħt attakk intortament minħabba sempliċement li jien naħbad li jien il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista. Dawn il-pass qed nieħdu biex nuri lil kulħadd illi tant kemm m'għandix x'naħbi, tant kemm dak li qed jingħad fil-konfront tiegħi hija gidba li jkun hemm maġistrat indipendenti, maġistrat inkoerenti li ma nażlux jien, ovvjament dan jingħażel skont timetable li jkun hemm predeterminata u jkun jista' jinvestiga dak kollu illi jidirlu illi għandu jinvestiga. Aħna jinsalattant jiena u Marti ħankomplu għaddejjin bil-ħidma tagħna b'serenità. Iva, niddejqhom dejjin li intefa' dan il-gidba fil-konfront tagħna. Imma ovvjament aħna sodi, aħna ġilda xirfa u ħankomplu għaddejjin nimxu il-qoddim, jien għada fl-għaxija kalla jrid inkun
flimkien ma' sieħbi Louis Gregg biex nisimgħu il-konferenza ġenerali annwali. Nhar il-Ħadd inkun qed nindirizza il-konferenza il-ġimgħa d-dieħla nkomplu bil-ħidma tagħna u it-tnejn mbagħad l-ewwel ta' Mejju ħankun qed nintaqgħu kollha il-Belt Valletta. Ġifieri dik hija d-deċiżjoni illi ħadd u din hija deċiżjoni li qed noħu b'serenità għas-sempliċi raġuni li m'hemm xejn assolutament xi wieħed jaħbi u allura issa diġà saret inkjesta indipendenti, bdiet inkjesta indipendenti li qed jittieħdu l-passi kollha biex jiġu assigurati kwalunkwe provi jinnejt biex tiġi esposta din il-gidba faħxija li qed issir fil-konfront tiegħi u tal-familja tiegħi. Grazzi ħafna Prim Ministru, serata tajba u tisliet lill-familja kollha tiegħek. Lejli tajjeb. Grazzi lilkom. Grazzi.